Il-GRTU, il-Kamra tal-Kummerċ Industrija u Intrapriża, l-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem u l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti flimkien ħarġu stqarrija fejn esprimew id-diżappunt tagħhom għal mod kif 4 legal notices dwar relazzjonijiet industrijali ġew introdotti bis-serqa fil-jiem li għaddew. Dan wara li dawn il-legal notices daħlu fis-seħħ lejliet Santa Marija mingħajr l-għarfien tal-assoċjazzjonijiet imsemmija jew konsultazzjoni f'dan ir-rigward. Legal notices jemendaw fost l-oħrajn liġijiet dwar il-leave u l-payslips. Fid-dawl ta' dawn l-4 assoċjazzjonijiet qed jirrifjutaw li jattendu għal laqat mal-Bord ta' Relazzjonijiet Industrijali sakemm din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata. Dawn l-assoċjazzjonijiet esprimew it-tħassib tagħhom għal fatt li kien hemm tnaqqis serju f'dak li hu spiritu ta' dialogu soċjali li kien jeżisti fih dan il-bord. Tantu hekk li dawn l-4 legal notices qatt ma ġew diskussi fil-bord li l-iskop tiegħu u li jagħti parir lill-Ministru dwar materji ta' industrija u impjieg. Skont dawn l-assoċjazzjonijiet, fin-nuqqas ta' diskussjonijiet, dawn l-emendi se jagħtu lok għal tħarbit fil-qasam tax-xogħol. Għaldaqstant l-organizzazzjonijiet talbu lill-Gvern biex jissospendi dawn il-legal notices sakemm isiru diskussjonijiet mal-Bord ta' Relazzjonijiet Industrijali. Huma komplew jgħidu li qabel ma jseħħ dan huma mhux lesti jirritornaw mal-mejda tal-bord għad-diskussjonijiet. L-istqarrijiet kompli tgħid li minflok mal-awtoritajiet ikkonsultaw mal-stakeholders huma warbu l-proċess ta' konsultazzjoni għal kollox u baqgħu għaddejjin bl-implementar tal-emendi kif derilhom. L-istqarrija temmet tgħid li b'dan il-mod ixxejjen għal kollox l-iskop li għalih inħoloq il-Bord ta' Relazzjonijiet Industrijali.